Preview. Preview. Il-lejla tajba ħbibti u ftit minuti wara li tintemm il-logħba bejn Genova u Juventus li ma logħba spiċċat bl-iskor ta' 1-1 jien ninsab miġdi hawnhekk sabiex nagħti ftit ir-reazzjoni tiegħi dwar din il-logħba. Għalfejn ta' statistika fl-aħħar xallubiet il-Genova u Juventus qatt ma ġew draw. Genova rebħu 4, il-Juventus rebħu 6 bl-aħħar logħba f'Mejju tas-sena l-oħra ġo Genova, il-Ġenovani kienu rebħulna. Il-logħba tal-lum ħammorru għall-preżent. Il-logħba tal-lum nisqar li ma rajtx Juventus fl-aqwa tagħhom, biss però mill-bidu deret li hija logħba insidjuża għax għandna anke ħabta nitilfu magħhom, anke niftakru kien hemm mumenti li tul dawk id-9 kampjonati xi telfa jew tnejn li kien ikollna fil-lig kienet tkun magħhom. Jiġifieri bniedem jisares lejn dan il-logħba jew lejn dan ir-riżultat bħal kwalunkwe ħaġa oħra b'żewġ lenti. Lenti pożittiva li ħadna punt dis-sena li ma tlifniex għas-sena l-oħra, min-naħa l-oħra jkun hemm min jgħidlek kemm issa bdejna ninqatgħu minn mal-Inter. Ninqatgħu minn mal-Inter hemm raġuni għala għax jekk tinnota llum mingħajr Rabiot, it-tim tal-Juventus għadu mhuwiex kompetittiv biżżejjed li ħabbata biex jirbaħ il-kampjonat. Li s'issa l-unika telfa li hemm kienet ma' Sassuolo. Hija diġà miraklu fiha nnifisha. Sfortunatament Rabiot kif qed inħass ħafna u l-ħaġa li tippersegwitan immens li l-attakkanti tal-Juventus, speċjalment Vlahovic, jekk jew mistenni iktar minnu ma jidher imkien. Ullu ma ġewx il-gowls tad-difensuri. Juventus kellhom iċ-ċansijiet tagħhom imma xorta ftit li xejn li raqtuni, speċjalment fl-aħħar għalija ngħidu miraklu tal-goalkeeper Martinez tal-Genova kif ġab id-draw aw kif laqa il-ballun daqqa ta' ta' Bremer meta l-logħba kienet għadha fid-draw ta' 1-1, forsi kien baqa' minuta jew 2. Però jekk il-Juventus kellhom prestazzjoni mhux konvinċenti, daqstant ieħor kemm it-tern arbitrali kif ukoll il-VAR. Jiena mal-VAR ma naqbilx. Jekk ma qal xejn tajjeb wara l-logħba qal Allegri qal deċiżjoni tittieħed suppost tittieħed fil-ground. Tmur ġo kamra, jiena li minn xejn Allegri anke dil-ġimgħa kelli ċans nitkellem ftit ma' sħabi inkluż Antonello li hu segwi iktar minn il-futbol Ingliż u stqar u anke milli naqra u nisma' l-Ingilterra l-varja falliment u l-Italja sfortunatament forsi mhux daqs l-Ingilterra imma llejla żgur Juventus kellhom penalty għal handsball ċar ta' Bani mill-cross ta' Cambiaso u ngħidu di ħadd mara laqqas irreferqa Silva. Però jien nemmen li l-Genova kellhom jispiċċaw b'10 minn nies. Karta ħamra kellha tkun diretta l-Ukren Malinowski għalfa fuq Yildiz. Niġi għal Paġelle kif inħobb nagħmel jiena nibda bil-goalkeeper Szczesny illi fil-goal li qalgħu il-Juventus ftit li xejn se tagħmel. Prattikament il-kumplament tal-logħba kienet logħba li huwa amministra b'mod konvinċenti immens. Gatti lillum ma skurjax għat-tielet logħba konsekuttiva imma xorta u 6. Bremer kien involut fit-tajjeb u fil-ħażin għax minn fuq sar il-gow tal-Genova. Fit-tajjeb imma ma kienx fortunat bid-daqqa ta' rasti ta' fl-aħħar. Danilo ħaqqu 6 kien garanzija biss però kundizzjoni fiżika tiegħu għadha ma ġietx għal dik li nafuha.
Cambiaso li huwa ex tal-logħba. Juventus kienu xtraħ minn il-Genova. Mbagħad kienu selfu il-Bologna, ħaqqu 6.5 kifet il-cross li ta' u suppost li minnu nata penalti kien ġej minn saqajh. McKennie l-lum għala karta safra, inti 5.5 ma konvinċini daqs is-soltu, nofs il-grand pratikament, kolla ħantijom 5 u 5.5. Locatelli 5.5 wkoll sofra l-pressjoni tal-Genova. Miretti li żgur qas joqgħod dejn id-difer ta' Rabiot inti 5 kien ġej minn 3 logħbiet reserve sostituit minn Elling Junior illi meta daħal ma labx bħala Unger imma lab f'nofs il-ground li nagħtih. 6 Kostic 5.5 u iktar ma beda jgħaddi l-ħin. Beda jintilef sostituit minn Weja li ma għamel xejn laqqas partikolari fi ftit ħin li kellu u li Weja għantih 6. Iktar naħseb sinjal ta' kuraġġ. Chiesa naħseb kien laħja l-plejer illum. Chiesa li minn fuq sar il-penalti. Rajtu vivaċi ħafna fil-logħba u bekk ħantih 6.5. Vlahovic ħantih xerba biex ma nixtajtu 4 għala forsi ngħid ħantih 5 minn ġdid. Għax da ma tgħidx jien naf qed jagħmel xi ammont ta' dirty work, jisu l-plejer mitluf. Sostituit minn minnek li mhux li tant taġġibni laqqas nintih 5.5. Allegri fuq l-logħba tal-lum nagħtih 5.5. Kif qed preċedentament il-Juventus illum ma skurjawlhomx l-midfielders u laqqas id-difensuri u kellna nispiċċaw fid-draw. Li ma draw jfisser li ħaneqgħu taħt il-favoriti nettissimi Inter, ġifieri issa iċ-ċans kbir huwa li ħajkabru il-vantaġġ fuqna. Jiena ovvjament bħala supporter nkun nirbaħ, ikollok mixed feelings bħal lejlax. Jiena ma nixtieqx nitlef illik fl-aħħar ġurnata, aħjar hekk nitilfu kmieni, ovvjament għaddi Champions League li jmiss, minna għara il-fatt li ħadna punt fi ground perikolus immens, u għadja maħjar minn telfa xkull punt jiswa t-taqtija tagħna mal-ewwel 14. Jiena għadna nofs Diċembru, ġifieri għad baqa l-isbaħ 5 xhur fil-beraħ biex jispiċċallik u jiena ma nafx se jiġri bħal kwalunkwe persuna oħra fil-futur. Allora jekk il-Juventus inaqsu xi ftit mir-ritmu li jista' jkun jintlaħqu mit-timijiet ta' warahom. Ma jfissirx li għax ġew draw llum ħajtilfu mir-ritmu, imma it-tim ma kienx mibni għalli kien ma kien mibni għarraba post jew xi ħaġa żejra aħjar. Il-logħba li jmiss hija bħala daġima is-sibt, ċo illum is-sibt jiġi għax qed nirrekordja dal-programm f'nofs il-lejl 10. Hija bħallum ġimgħa mela fin-nofsija ta' wara nofsinhar, ewej mal-Frosinone jiena sa dakinhar insellmilkom fino alla fine u forza Juve. Saħħiet ħbiet.